Anglu Farrugia mistenni jinħatar uffiċjalment bħala Speaker tal-Kamra tad-Deputati tal-Parlament. Huwa sejħu l-ġurament tal-ħatra waqt iċ-ċerimonja tal-ftuħ tal-Parlament nhar is-Sibt li ġej. In-nomina ta' Anglu Farrugia bħala Speaker saret mill-Prim Ministru Muscat waqt laqgħa tal-grupp parlamentari Laburista fejn kien hemm qbil unanimu għal din in-nomina. Intant fl-istess laqgħa kien hemm qbil ukoll biex il-Gvern joffri l-kariga ta' Deputat Speaker lill-Oppożizzjoni. Sadattant l-Speaker preżenti Michael Frendo dalgħodu għamel diversi zjarat ta' kortesija qabel ma jtemm il-kariga tiegħu. Beda billi dalgħodu ltaqa' mal-President Bhala. Il-President Bhala rringrazzja lil Frendo tas-servizz li ta' matul il-leġislatura. Skont Bhala din kienet leġislatura sensittiva u delikata u dan jista' jiġi nnutat minn numru rekord ta' rulings li kien hemm matul dawn il-5 snin. Il-President Bhala sostna kif matul ħidmietu Frendo kien rebaħ mhux biss ir-rispett taż-żewġ naħat tal-Kamra iżda wkoll ir-rispett mill-pubbliku ġenerali. Aktar tard matul il-ġurnata Dr. Michael Frendo ltaqa' mal-Prim Ministru Muscat. Muscat irringrazzja lil Frendo tal-ħidma sewja li wettaq. Il-Prim Ministru sostna li minkejja li mhux dejjem qablu xorta waħda kien hemm rispett reċiproku b'mod kontinwu. F'din il-laqgħa Dr. Frendo rringrazzja lill-Prim Ministru tan-nominazzjoni tiegħu biex iservi fih dan il-Venice Commission. Il-Venice Commission hija istituzzjoni ta' esperti indipendenti fih dan il-Kunsill tal-Ewropa li jagħtu pariri dwar id-demokrazija u materji kostituzzjonali. Il-membri huma persuni li jkollhom esperjenza f'dawn l-oqsma. Fi kliem il-Prim Ministru Muscat huwa qal li jħoss li bl-esperjenza tiegħu bħala ex-Ministru tal-Affarijiet Barranin u Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti, Dr. Frendo huwa f'pożizzjoni li jagħti kontribut importanti f'dan il-qasam. Malta kienet sal-lum irrappreżentata mill-President Emeritus Dr. Bonici li talab lill-Prim Ministru biex ma jerġax jiġi appuntat minħabba raġunijiet ta' età. Il-Prim Ministru ringrazzja lill-President Emeritus tas-servizz tiegħu. Michael Frendo temm iżjarat tal-kortesija fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista fejn iltaqa' mal-Kap tal-Oppozizzjoni Dr. Gonzi awgura l-kumplament tal-ħidma tajba lil Frendo biex ikompli jaħdem għal ġitu l-interess tan-nazzjon Malti.